Fil-fatt, Defni kienet anka fil-rapport tat-telfa, ma nibdew l-ewwel bdil-biċċa, kienet fil-rapport tat-telfa u kien jirat li din billi kienet tikteb mod negattiv u hekk, kienet riżultat anka tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista mhux fi żmienek qabel, ta' qabel. U rridu ngħidu għax inkella ma nkunux fair, kienet tikteb artikli li kienet tweġġa' lin-nies u toħloq inkwiet fin-nies u dik lilek ma kienitx tinkwetak pereżempju. Iva kienet tinkwetani, kien hemm nies illi ġew għandi u qaluli għax jien nazzjonalist u Defni kitbet kontrija, ara tkellimix, u jiena kont nipprova nispjegalhom illi Defni jekk hemm bniedma ġurnalista indipendenti hija hi u jekk tgħidilha miskin tiktibx fuq dak, iktar se tiktibha. Għaliex hi kienet dik it-tip ta' karattru. U allura jiena għaraft ma' Defni mill-bidunet illi nirrispetta il-boundary Iva. ta' fejn jien. Imma xorta kienet tiktibhom dawk l-artikli mhux xorta kienet tiktib. U kienet toħloq oġġeħ ta' qatt ma ras. kkundannajtuhom pereżempju dawk kienu artikli li kienu jagħmlu ħsara lin-nies. Ħanajdlek, meta jkollok ġurnalist qiegħed jaħdem fil-libertà tal-espressjoni, trid jien dejjem qatt attent illi l-ewwel nirrispetta l-libertà tal-espressjoni. Ħalli ngħid illi ma naqbilx u ġieli għadt anke pubblikament illi ma ċerti affarijiet ma' Defni ma qbilx, kemm il-darba ħolqot uġieħ ta' ras anke lili bħala kap ta' partit meta qalt li neħħil dak, neħħil ieħor, sekonda. Jien il-kap. Għaltlek fl-artiklu qed tgħid. Fl-artiklu, mela, tajt mhux se tgħid ma kienitx it-tip ta' persuna li ċempilli u daj li x'għandi nagħmel, daqs kemm jien ma kontx il-persuna li nċempellila u ngħidilha x'għandha tikteb. Però